sanna għal sezzjoni interessanti fej se niskopru ftit eżattament dwar l-animal welfare. għal din is-sezzjoni nilqa' lil Joseph Jovella. Natik din is-sezzjoni. tal-istadina. U grazzi tal-li mana? Mela, naf li il-lonċjaw xi number u xekk il-1717, però qabel xejn nixtieq ta' introduzzjoni fuq l-animal welfare naf li telespeżur jafu dwar l-animal welfare, però nixtieq minn naħat qabel fid dim bħala animal welfare ovvjament ħafna min-nies mas servizzi. l animal welfare fressi l-u muqqaf mit-2010 Ġifri il-u n sanumru ta' snin jopera. Fost il-miri ti waħda wahda minn nomi għalli it standards tal l welfare. Wahda minn l-ohra minn miri importanti uħra huma ma' l-promozzjoni. Ġifri l-promozzjoni fejt u l animal welfare jtnetken fuq xoll fl-skajjel, attivitajiet li jisiru, kif kol dal-programmu għal-promotion. Uh, u barra minne kukol dwar servizzi, ġifiri servizzi fejjitħol, um, fejjitħlu, per eżempju, servizz tal ambulanza mm -hmm. u uh, għem servizzi uħra Fostom hemm proġetti u inizjattivi li bada jahden fuqom il-gvern, uh, smajna dwar il-shelters ta' Zwiemel, uh, smajna u koll dwar il-bajiet, għal-klib, għem um, proġetti uħra d dajin fostom wahda mill-inizjattivi kneddin, il-1717, u għen proġetti uħrajna d fostom għan n-numru ta' parks nijaw għal-klip ed-din t-kelmu kol mal-food safety commission e, biex jikun għaw restoranti u hotels li għallu l-annemali jikun e, permessibli per ordu namlu rritu modifika fil-liġi fil, fil, fil fejiet l-l-istabilimenti propjament fil-manwaz biex jikuna manwaz għad approvat

ta' kell. ċifiri, importanti li ma' jkunu xfirk ċajjen u pero il-liġi t-tlop il-li l-autoritajiet nazjonali joħorġu l injegwida u fil-fatt aħna din f'dak il-proċess li bdejna netkelmu biex kunaw l-approvazzjoni ta' dawk l-inji gwida għalli aħna nkunu nistawna vija il il proċess mal, mal, mal kemmar u mal-hotels biex ankin batan kini promuovu daw il-ristoranti u l-hotels ikunu animal friendly. Jieħaf ċaġa importanti nemmen. Rigward il-launching tal-1717. Mela, l-1717 kienet kienet ideja illi ila għaddeja. Fil-fat, il-short code mu iġrit, il-short code illu jesisti għal-kwazi daqtħajal għaxi disa xurt min xur Li Liġara matul matu iżmin um, id-direttorat id, iddir tal-Animal Welfare biddel ħafna drabi n-numri, għalfej, mux għax biddu l tal-apposta, kienem l ewwel ħaġa bidla fl-istrutturi tal-PABX tal-Ministeru kellu minn biddu l-numri kolla. Kienem dar boħra ċaqla mill-ammiri fejn għal jiet għalma serviz veterinarju fil-Marsa. Allura, emmek ma setax iżomm min-numri l-ezistenti li kellu u għaldaqstant il-publiku jitħawat met għandek tlet numri jimbidlu jimbidlu darba li ta' ma jistax ikun li dejjem anke il-poplu jibqa ġornat għallura ġġara kienem di l-idea li uvjament konna diskutejna u kienet tintoġ bot ħafna il-li kunem servic ta short code 1717 biex il-publiku flok għot jiftakarit tlet numri tal-enim il-welfare jistaj uh, ċempel 1717 jew biex jaqbat ma' direttorat, jew biex jaqbat um, ma' servizz tal-ambulanza meta jkun hemm xi fuq xi l strej. Dan il numru huwa attiv 2417 On pratikament il-ħin kollu. Waqt il-ħin tal-uffiċju, dan metaxħati ċempel 1717 jaqbat ma l li jihduħsib pil telefon u li jihduħsib il-querries ta' ma l-customer care ta' direttorat u wara l-ħin ta' l-uffiċju direttament tkun l linjiġ għal u għal fuq l-ambulanza. Issa dan ifisser praticamente li servizz u għattif il-ħin kollu u għafax li biex tiftakru ġifira ħajsolvi solvi il-problema li dak li kun rrituq tiftakar numru biex jaqbat mad direttorat għax numri u ma' daqxie komplikati, ġifir mux daqseg faċ li biex u jiftakarom Pero ma' dan kollu numru eżistenti ta' għana, ġifiri il 4113 jew il-2292-4132, jew il 42 47 dawk ħajbqaw koll-TV. Madan kollu, jek uħet u kollu problem, jista xorta jċempel id-depo, l-asta tal pulizija id-depo ċentrali, fu 224001, u 0 1 u għabduħ ma s-serviz tal ambulanza Ġviri, xorta n-numri l-oħra ħajbqaw għattivi, dakul mua s-serviz biex uħet kollu numru aktar Ezzatt, numru aktar faċli ovvjamentu li qed jista' jiftakarux hekk. Il 1717 seven, one seven. mini jkun jista' ċempel għallima ma serviz servizz tal-ambulanza ġifix toffru eżattament. Min iċempel da kien numru, jistaj ċempel jew biex jirrapporta kas għal-investigazzjoni, jistaj ċempel għal-serviz tal ambulanza biex direttorat mur, ovvijament l ambulanza tmur fuq il-post tassist l istrejs jew inkella jistaj ċempel u koll bi kweris ġenerali. U koll. Waqt jint għal-ġurnata min irriti kellimni jistaj ċempel 1717, l-uffiċali għadduħ ġifiri, pratikament u għal for all uses. Il-sistema taħdem Tlet numri tat telefon tal-uffiċini. Illi ma konna essi ma' din is-sistema kif ukoll numru tal mobile Jekk telefon wieħed ma jkunx jaħdem, ħajjaqbess fuq jewppat, ħajqbess fuq l-ieħor. Jekk wieħed ikun okkupat jer ġemmu l-fuq lieħor u fl-aħħar riġi divertu fuq l bulanza Taj piġifej dak li jkun ħaj qedaż gul. Hej Taj, gulf. Tajja, forsi xi hemm konklużjoni minhaħti jekk dwar l-animal welfare. Importanti, mela, hemm ħafna drabi n-nis publiku pubbliku utilizzaw is-servizzi kem minħa ta' spezzjonijiet kifu kol minnħa ta' l ambulanza Nishtiq dej minn fakkar ħaġa importanti firm illi l-anna li mid-direttorat wara li jġur kuprati u jittinata għala minn kura veterinarja daw jġu kolla offruti għall adozzjoni Għanna numru ta' u numru ta' klip li juma offruti għall adozzjoni niftakru kolli daw l-anna ma post ġo familja, ġifiri, aħna ħafna sforz wara dan eżerċizju, l-uffiċjali, l spiejes tal-medicini l il-kura li kellet intuħam, ġifiri, u għatajjeb li wara dan l-effert kollu daw l-annamali li kienu sfortunati tant li għaddu miex esperienza kera tinata l-om opportunita ġdida. Għazattament, yes, na, yes, naqbel yes! mjek perfettament, nafli l animal Welfare t-jahdem ħafna minna ħatakom tamlu ħafna xol siwi so. u dem ovjament isa permessa dan il-numru kol il-1717 dak li kuna t iktar il-numru u ħajsibu iktar li biex il-ħakkom għaktar malajru. Għrazza ħafna tal-li skonti għada u fil-program u nafzgulli t-terespeturja pretza u ħafna xol siwi li għamell l animal Welfare u ovjament t dan il-numru 1717 biex kunu tikkuntatjaw aktar mod faċli lill-animal welfare. Grazie ħafna, Joseph Jovell, għasalli kont mana. Il-Multa filan Guardians Club ilu maqaf għal dawn l-aħħar 8 snin. Lanta dan il klub u li rawem li l-annimali, mod speċjali lejn il-tates. Ġew organizzati numru kbir ta' wirjiet Internazzjonali li kienu kollha ta' suċċess fejn ġudges internazzjonali ikkummentaw mod pozittiv dwar il-livelloli ta' kif jiġu organizzati dawn il-wirjiet. Barra minn esebituri lokali, jiġu koli e esebituri minn barra l-Europa u għankam minn postijiet aktar il-bot madwar id-dinja. Il Kull min jissihab bħala membru mal-klub jibbenifika minn offerti mill-klub stess kif ukoll minn offerti meta jinxtraw prodotti minn ant li sponsors tal-klub. Il-klub jista jirreġistra pedigrees taħt il-nom tal-World Cat Federation u uh, l-uniku klaf Malta li jista jagħmel dan. Għalhekk kull min interessat li jesa biex il-qattus tiegħu jew li jirreġistra l-qattus uffiċjali jista' jagħmel dan billi jikkuntattja l klabb fuq l-email info at jew fuq in-numru 9999